Iktar persuni qegħdin iħabbtu l-bieb ta' ambaxxati u konsolati Maltin biex jistaqsu dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Meta fil-Parlament kien qiegħed iwieġeb għal mistoqsija parlamentari, il-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella spjega li fl-aħħar sena kien hemm mal-278 talba oħra ta' informazzjoni. Dan wara li sa frar tal-2014 ambaxxati u konsli Maltin madwar id-dinja rċevew 277 talba għall-informazzjoni. Dan wassal għal total ta' 555 talba għall-informazzjoni. Dawn il-persuni jridu jingħaqdu ma' dawk li l-ewwel talba l-informazzjoni jagħmluha direttament għand aġenziji li qed joperaw il-programm. Il-Ministru Vella rrimarka kif l-aktar ambaxxati jew konsolati li rċivew talbiet huma Mosca, Dubai, Pariġi u l-Istanbul. Kien hemm interess qawwi wkoll fl-ambaxxati ta' Ruma u ta' Riyadh fis-Sawdi Arabja.